Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela nieda konsultazzjoni pubblika dwar mart li ma jittieħidx u li huwa responsabbli għal biċċa l-kbira tal-imwiet madwar id-dinja. Fost oħrajn, id-dokument jinkludi miżuri li jgħinu fil-ġlieda kontra dan ix-xorta ta' mart bħala aġġustament fit-taxxa biex jonqos l-użu tal-alkoħol u tat-tabak. Jinkludi wkoll miżuri biex jonqos il-piż żejjed u tal-obeżità, ikel tajjeb għas-saħħa, żieda fl-attività fiżika u iktar kampanji edukattivi kemm fl-iskejjel u fuq postijiet tax-xogħol. Il-Ministru Bela sostna li din l-isfida hija ta' priorità nazzjonali. Nixtiequ nenfasizzaw li aħna ma rridux li s-saħħa mentali tibqa' stigmatizzata. Immaġna llum semmejt ma nafx kemm il-marda, mart tal-qalb, semmejt mart tal-obeżità, mart tad-diabete. X'in insemmu dan it-tip ta' mart, qisu laqqas biss jiġi f'rasek li tajt dan x'inhu stigma. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawxi qalet kif illum il-ġurnata ix-xejra tat-tipib hija differenti għaliex iktar żgħażagħ qed ikunu mħajrin ipejpu prodotti tan-nikotina u tabak. L-istrateġija hija bbażata fuq linji gwida tan-Nazzjonijiet Magħquda u tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Bħalissa qegħdin naraw sitwazzjoni fejn hemm diversi fatturi ta' lifestyle fejn inħarsu lejn pereżempju il-konsum eċċessiv tal-alkoħol, it-tipib, li kelli mhux nutrittiv, inqas ta' attività fiżika li dawn għadna ma minniex avvanzi biżejjed daqskemm hemm bżonn. L-ispeċjalista tal-Mediċina Pubblika Jason Attard tkellem dwar l-importanza tar-riċerka u li jiġi indirizzat dak li sejjaħ bħala bombardjament ta' prodotti ħżiena għas-saħħa. Il-konsultazzjoni pubblika tagħlaq fit-23 ta' Awwissu.